Wara li nieda b'suċċess numru ta' standards fis-servizzi li jingħataw lil persuni b'diżabilità u standards li jkopru l-qasam tal-adozzjonijiet, il-ħamis il-Gvern nieda numru ta' standards oħrajn għall-konsultazzjoni pubblika din id-darba fuq servizzi li jingħataw lil persuni mirkuba mill-vizzji tad-droga, tal-alkoħol jew logħob tal-azzart. Dawn tħabbru mill-Ministru għall-Familja Michael Falzon. Qegħdin nibnu fuq suċċessi li diġà kellna fil-qasam tad-diżabilità u fil-qasam tal-adozzjonijiet fejn ħriġna regolamentazzjoni, regoli għajdhom li trid tal-konsultazzjoni pubblika wasalna anke biftehim mal-stakeholders li innu poġġuhom in place. Hija wkoll naħseb qed nibagħtu messaġġ ċar mhux biex tal-impenn soċjali ta' dan il-Gvern, tal-impenn soċjali anke fejn tidħol il-problema tal-abbuż ta' droga, imma fuq kollox naħseb l-iktar messaġġ li qed nibagħtu li aħna lesti nagħtu t-tieni u t-tielet ċans li dak li jkun. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Istandards ta' ħarsien soċjali li qed tmexxi l-konsultazzjoni Matthew Vella qal li dawn se jippermettu biex dawk li jagħtu s-servizz iħadmu il-potenzjal kollu tagħhom. Minn dalgħodu stess id-dokumenti ġew illonċjati online fuq il-website tagħna www.scsa.gov.mt u hemmhekk il-pubbliku ġenerali jista' jaċċedi għal dawn id-dokumenti u jkun mod attiv ikun jista' jipparteċipa u jagħtina l-feedback. Aħna nixtiequ li n-nies hemm barra kemm jista' jkun jipparteċipaw għaliex irridu l-feedback mingħand il-professjonisti, mingħand min għadda minn dawn id-diffikultajiet u mingħand il-qraba tagħhom. Aħna nixtiequ li dawn l-standards vera iħallu impatt fuq il-ħajja ta' dawn l-individwi. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' għaddejja sa 30 ta' Lulju u s-suġġerimenti se jintlaqgħu fuq is-sit feedback.scsa@gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.